Merħba, il-Fondazzjoni Patrimonju Malti bħalissa qed ittella wirja alternattiva ta' kostumi u ta' ilbies ta' żminijiet oħra. Jisimha Curious Beauties qed issir f'Palazzo Falzon mill-14 ta' April għadha kemm bdiet ftit ta' ġranet ilu sa 16 ta' Ġunju. Llum ras imbras ma' direttur artistiku Caroline Tonna ta' Curious Beauties flimkien ma' Francesca Balzan. Grazzi tal-li ġej tal-programm. Grazzi inti Mario. Kurjuż dwar l-isem, Curious Beauties. Iva, mill-ewwel li tik tifhem li hemm xi ħaġa ta' kurżità u hemm xi ħaġa sabiħa. Ħafna oġġetti huma prezzjużi, oġġetti li kienu jintlibsu ngħidu bħala ilbies sħiħ jew partijiet minn ilbies u anke aċċessorji. Ġej mhux drab biss, hemm anke ġojellerija. L-aċċessorji huma ingwanti, żraben, kpiper, l-aċċessori li jmorru mal-ilbis, li jagħmlu l-ilbis komplut. Jiena semmejt l-introduzzjoni anki għaliex qatt li inti waqt li konna qegħdin nitkellmu anke l-materjal li qegħdin twasslu fuq l-internet u l-bqija tirriferu għalija bħala wirja alternattiva. X'għandha differenti di minn wirji oħrajn? Fil-fatt il-Fondazzjoni Patrimonju Malti fl-1998 kienet diġà għamlet esibizzjoni kbira kostumi antiki. Ħafna minnhom kienu ġejjin mis-seklu 18 u 19. U dinja kienet intlaqet tajjeb, ħafna minn isbaqgħu jgħidu ma meta se terġgħu tagħmlu esibizzjoni oħra. Għaddew iktar minn 20 sena, imma darba l-Fondazzjoni Patrimonju Malti reġgħet daħlet għall-sfida u l-isfida kienet biex nagħmluha differenti milli kif saret fil-passat. Allura il-CEO u l-direttur kreattiv tal-Fondazzjoni li huwa Michael Lowell avviċina lil Francesca Balzan u lili li tnej konna kuraturi Palazzo Falzon. Allura il-binja nafuha sew, Palazzo Falzon hija dar li għandha 800 sena li kienet id-dar ta' l-aħħar residenti Olaf Golscher u da kellu ħafna ġwadi viv, kien bnidem li jħobb il-ħajja. Golscher ferm iktar riċenti li qegħdin nitkellmu. U miet fl-1962. Però il-patrimonju li ħalla wara hija din id-dar u l-affarijiet rikki li fiha mżejna ġifieri amara. Però l-ħwejjeġ. Il-ħwejjeġ se jidħlu fil-fatt f'dak il-kuntest. Però l-ħwejjeġ mhumiex kollha minn din il-kollezzjoni, minn fejn ġejlu. U għandna ftit filmati li nistgħu naraw. Palazzo Falzon m'għandu l-ebda kollezzjoni ta' ħwejjeġ, ġifieri l-ħwejjeġ aħna ġbarnihom minn kolletturi privati, ħafna minnhom, ġifieri ħafna minnhom kullu nafu bihom il-għalix anki mir-riċerka. Kif kont taf bihom? Mir-riċerka peress li ħafna wkoll f'dan il-qasam u anki l-Fondazzjoni Patrimonju Malti ilha taħdem ma' kolletturi privati, nkunu nafu x'hemm fid-djar bejn wieħed u ieħor. Ġifieri mhux biss ħwejjeġ ġejjin mill-kollezzjonijiet tal-Istat jew tal-Knisja. Għandna wkoll. Manka minn kollezzjonijiet privati. U dawk huma l-iktar li fihom sfida. U għek qed naraw pereżempju kollezzjoni ta' basktijiet. Il-basktijiet huma bejn 18 seklu u seklu 20. Ġifieri ħallatna wkoll epoki differenti. Fl-istess. Fejn ġibnihom ishom fl-istess rokna tara. Dialogu bejn xulxin imma qed naraw stili differenti. Hawnhekk għandna l-istil barokk u rokoko. Dawn huma l-biss li ntlibsu Malta. Jiġifieri hawnhekk qed nuru wkoll l-identità tal-Maltin. Daħħalna mill-busin minn barranin jgħixu Malta jew mill-busin minn Maltin? It-tnej li huma. Jista' jkun li mit-tnej m'għandniex min li bishom, però għadhom jeżistu fil-kollezzjonijiet kemm privati, kemm nazzjonali u anki tal-Knisja. Allura nafu li dawn kienu huma patrimonju tagħna tal-Maltin. Restaurati għax il-kundizzjoni tagħhom hija. Għażilna għaw ħafna x'issib, però għażilna l-aħjar u dak li huwa li jista' jiġi esebit. Għaliex għandek fil-kollezzjoni pereżempju nazzjonali għandek ħafna affarijiet li huma prezzjużi, però ma tistax tesebixxihom għax ikunu delikati ħafna. Ma dawn huma uniċi, pereżempju libsa bħal din li hija minn Casa Rocca Piccola dil-kollezzjoni hija rarissima biex tinserta l-issiba sħiħa u li għadha ta' kwalità tajba. L-libsa ta' tifla pereżempju ġejja minn kollezzjoni privata oħra li wkoll ma tantx għandna eżempji tal-ilbies ta' tfal. Daħanna artisti oħra wkoll, pereżempju daħanna epoch wig maker
Marcel Genovese. Di affascinanti, kellimna xejn Iwa, dwarha di se di, jkolli ngħidlek ġifieri- fuq għalla qed naraw il-filmat. Il-kpieper li soltu narawhom immontati u jkollhom l-isem tagħhom u mill epoka ġejjin, hawnhekk aħna dendinnihom propju fil-taraġġ ta' Palazzo Falson fejn qegħdin in motion, qegħdin jiċċaqalqu anke bl-istess ikun għaddej kurrent ta' ftit riħ, ġifieri ġew il-mużew stess, u għamilnihom b'tali mod illi isek qed tara folla nies mixja, però folla li ġej minn epoki differenti, għalhekk hija alternattiva. Iżraben, ħafna drabi anke llum il-ġurnata huma l-iktar aċċess, l-iktar biċċa li inti tilbes li tmur malajr. Ekku, iż-żraben huma l-iktar ħaġa rari. U fil-fatt il-maġġor parti tal-żraben li għandna huma mill-kollezzjoni nazzjonali li huma preservati għandna mis-seklu 18, żarbun jitarra. Imma daw iż-żraben kienu jkunu magħmulin naturalment għal okkażjonijiet speċjali, ma kienux iż-żraben li tilbishom kuljum. Imma anke mid-drab tagħhom li ħafna minnu huwa tip bħalmu damask, għandek li jew ikun parti minn libsa, jkunu cut-offs. Jiġifieri mhux bil-fors ikunu l-pariċċi l-libsa eżatt, imma jkunu ġejjin anke minn il-bisi oħra u anki fl-istess żarbun ma jkunx jaqbel ġieli drab. X'jgħidulek dawn l-affarijiet kollha? Ġifieri jkollok tieħu libsa jew basket jew par żarbun, inti meta tħares lejhom meta jiġu quddiemek, x'i tfittex fihom, x'tipprova titgħallem minnhom? X'jgħidulek? Jiena personalment bħala li nistudja l-istorja b'mod il-ħwejjeġ li jeżistu minn pitturi u anki fotografija li interessani il-kuntest meta kienu jintilbsu għaliex kienu jintilbsu għall-liema okkażjoni, x'jgħidu fuqna bħala Maltin. Ġifieri toħroġ dak li jgħidu l-material culture meta nkunu qegħdin nistudjaw l-istorja li jkunu fuq l-oġġett, qed taqbad l-oġġett u qed jgħidlek l-istorja, toħroġ in-narrattiva minnha. Jiena pereżempju jekk għandek l-ingwanti kif qed naraw. L-ingwanti għandna storja sieħa fejn kellna Malta, anki konna nipproduċu l-ingwanti. Allura inti tkun meta tibda tir-riċerka mbagħad għax mid-dokumentazzjoni fejn wieħed isib fl-arkivi nazzjonali notarili. Għandek inventarji minn sorsi differenti biex. Naturalment. Kemm kienu importanti fil-ħajja tal-Maltin il-ħwejjeġ? Importanti daqs il-proprjetà, pereżempju, importanti daqs ħafna drabi meta issib il-testmenti le. Issib referenza anki għal-ħwejjeġ, għaliex kienet issir kienu jtuhom daqshekk importanza? L-ewwel nett kienu jiswew ħafna flus. Kien ikun investiment, pereżempju, investiment fis-sens li meta qed naraw inventarju, u qed tara wirt, pereżempju, dejjem għandek sezzjoni ta' deb u fidda, amara, bjankerija u dejjem kien ikun hemm il-ħwejjeġ. Għandek gradazzjoni, il-ħwejjeġ dejjem issibhom hemmhekk. Repetittivament issibhom mill-seklu 17, mis-seklu 18, 19, dejjem issib din il-lista b'dak il-mod dik il-kategorija. U minnhom fil-fatt inkunu nafu wkoll x'kienu qegħdin jilbsu l-Maltin. Issa meta ngħidu l-Maltin dawn kienu ta' ċertu klassi. U inserta li l-iktar li għandna eżempji tagħhom illa li dawn kienu jintlibsu inqas, kienu jieħdu ħsiebhom aktar u ħwejjeġ li kienu jintlibsu ta' kuljum biex bniedem imur jaħdem, ħajjispiċċaw jitarqu kienu jużawhom sakemm jittertaq id-drab. Allura meta nitkellmu dwar l-istorja tal-moda dejjem nitkellmu dwar l-istorja ta' ċertu familja. Iva, però turina wkoll li dejjem kellna gosti, kellna wkoll pretenzjonijiet bħalma pajjiżi oħra Ewropew u konna nimxu passwa magħhom fejn tidħol stil, drappijiet, anki rikkezzi fuq il-ħwejjeġ stess. Dawn il-ħwejjeġ kienu jsiru Malta bħala manifattura jew Kienaw ħafna li kienu jaħdmu il-ħwejjeġ da kollox bl-idej, ġifieri inti meta tara l-libsa m'intix qed tara d-drab biss jew il-qata tal-libsa, imma anki id-dekor tagħha. Mod speċjali fejn tidħol il-bizzilla fl-ewwel kif tidħol fil-palazz fil-fatt ippreżentajna libsa intera li hija kollha tal-bizzilla hija rari immens, hija l-unika waħda li s'issa intqajt magħha li għandek żewġ partijiet tal-libsa li huma pariċ u fil-fatt minna ħadna wkoll mottiv li hija l-istilla li huwa tip ta' disin u kommissjonajna xi ħadd li jagħmel il-bizzilla għandna Marija Gatt
u tajnija sfida biex tagħmilha bil-ħabel. Bil-ħabel biex nippreżentawha fil-bitħa interna sabiħa ta' Palazzo Falson. Ġiri, għalhekk hija alternattiva, se taraw affarijiet li huma kompletament differenti. Palazzo Falson, sfida biex tippreżenta wirja bħal din ġo dak it-tip ta' spazju? Ħafna, ħafna. U għalhekk naħseb kienet viżjoni tajba min-naħa tal-fondazzjoni illi kemm Franceska Balzan u jiena fatt li nafu l-mużew nafuh tajjeb ħafna ħdimna ħafna snin ġew allura sensittivi ħafna għall-ambjent u ridna noħolqu xi ħaġa li tikkumplimenta il-palazz mingħajr ma nmissu xejn, ġifieri n-nies xorta jistgħu jżuruh bħala palazz u ma ċaqlaqna assolutament xejn laqas siġġu. Inti studjuża tal-istorja tal-moda. Kif tqabbel, mhux ngħidlek kif tqabbel għax kull perjodu għandu il-moda tiegħu, le, ġifieri mhux ngħidlek kif tqabbel il-moda ta' dari mal-moda tal-lum il-ġurnata, imma tara xebħ bejn il-mod, bejn l-importanza li nagħtu l-ħwejjeġ, bejn il-mod kemm aħna llum ħafna drabi fil-verità. Għaw teżisti il-kultura, tixi xi ħaġa u sejta il-bista ftit drabi u mbagħad irmejta. Iva, jiena naħseb. Kienet teżisti dis-sitwazzjoni jew ħadna minn għandhom xi ħaġa jew ma ħadniex. Iva, il-moda tibqa' dejjem tevolvi. Però dejjem tħares lura u fil-fatt ħafna li jikkreaw diżinji għal ħwejjeġ ħarsu dejjem lejn il-passat. Ġifieri għandek imbagħad tikkrea u tivvinta u tadatta affarijiet li huma tista' nilbsuhom illum. Però bħala ispirazzjoni meta tara esibizzjoni bħal din tispira wkoll dak l-artist, id-diżinjatur, anki sissa ġifiri kemm għadda kif taħna, anki studenti li huma fil-qasam fejn jidħol disin jista' jkun disin ta' ħwejjeġ għall-palk, għall-film, għalihom personali, għall-catwalk. Ġifieri għandek ħafna li tieħu l-idejat. Però hemmhekk titkellem dwar stil bħala attitudni tal-kultura tagħna, tas-soċjetà tagħna lejn il-ħwejjeġ. Hemm xebħ mal-attitudni tal-Maltin ta' meta jsemmilu. M'għamilx dak it-tip ta' studju għadni ma interessanti kieku inkun naf kif kienu jħarsu lejha. Li naf żgur meta kien ikun hemm deskrizzjoni anki ta' ilbies jew kun hemm xi ballu, kien ikun fid-dettall in-nies kienu qegħdin jilbsu. Jiġifieri kważi bħala social gossip kien biex in-nies jitkellmu fuqhom it-talija libset hekk, id-drab kien għand minn allura, Iva, hemm dak l-aspett u naħseb illum għadna forsi b'mod ieħor bid-ditti. Għax inti anke taraf kważi persuna x'inhi libsa, dejjem hemm dak it-timbru ta' naħseb status fl-ilbies, fit-tip tal-bies. Qed joqtuni ħafna anke f'wirja bħal din intom qegħdin fil-programm tal-wirja nnifsu, ħafna wirjiet, ħafna mużewijiet saru mhux sempliċement jagħmlu l-wirja, ma jagħmlu numru ta' attivitajiet madwarha, workshops għat-tfal, pereżempju, ilaqqgħu gruppi ta' adulti skont l-affarijiet li jinteressawhom, pereżempju. Għaliex tagħmluha? Fil-fatt, il-wirja tista' tmur iżura xejn trid, tista' tiddura waħdek, hemm il-panels li jispjegaw tajnihom ukoll titoli ħelwin hekk leġġeri, imma hemm tours li nagħmluhom bħala artistic directors Franceska u jiena flimkien biex in-nies jistgħu jsaqsuna direttament. Ġifieri għamilna programm flimkien mal-kuratriċi preżenti ta' Palazzo Falson fej għandna wkoll komunikazzjoni mal-viżitatur. Mbagħad hemm workshops oħra biex jitħajru t-tfal jew jifhmu aħjar ukoll il-kultura Maltija, anki il-mod kif isiru jużaw ukoll l-idej li huwa importanti biex ma nitilfux dik il-kapaċità. Pereżempju, nużaw ħafna oġġetti diġà użati anki fil-esibizzjoni stess, użajna ħafna kaxxi u żbajnihom bid-deb, biex nuru recycling li nużaw materjal anki minn esibizzjoni antiki u t-tfal tant jieħdu pjaċir għax qegħdin f'ambjent ta' mużew li hija diġà xi ħaġa speċjali. U qegħdin mingħajr ma tkun dirett magħhom imma qegħdin jifhmu l-istorja u qed twaslilhom messaġġ mod ieħor.
u jkun speċifiku, mhux fuq il-mużew kollha fuq l-istorja ta' Malta u ngħidu l-istorja ta' 800 sena tal-palazz. Ma tkun speċifiku, pereżempju hemm workshop fuq il-kpiepel, allura tidħol ukoll jitalmu li kien hemm is-sena tal-kappell li kellna ħafna min jagħmel kienu jgħidulhom modista dak iż-żmien fis-seklu 19 u anki 20 fejn kienu dawn kienu kapaċissimi min kien jagħmel il-kpiepel. Anke min kien jimporta il-kpiepel kien ipoġġi ismu għax kien ikollu l-esklusività ta' dik id-ditta. U tfal għamilhom ukoll fuq parrokki kif kienu jagħmlu x-xahar dak iż-żmien. Ġiri nużaw affarijiet ta' kartonċi. Ferm interessante. Caroline Tonna, direttur artistiku ta' Curious Beauties, tibqa' dejja din il-wirja Palazzo Falzon sa' 16 ta' Ġunju illi ġej, grazzi tal-li segwejtu l-programm Ras Imbras kull jum it-tnejn il-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Nsemmilkom.